Il-jiem dejjem qed igerbu u skit titarrax mill-awtoritajiet dan hekk kif għaddiet kważi ġimgħa wara li żewġ Marokkini Fawad El Salah ta' 26 sena u Mohammed Lazar ta' 43 sena ħarbu mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta flimkien ma' tnejn oħra li diġà ġew estraditi. Kien propju fl-ewwel jum tas-sena meta ajruplan ta' Turkish Airlines għamel inżul ta' emerġenza fl-Ajruport Internazzjonali wara li l-Marokkin ta' 28 sena għal li kienet iħoss xi uġieħ. Hekk kif il-Marokkin ittieħed lejn l-isptar Mater Dei, kienu 4 l-Marokkini li fetħu l-bib tal-ajruplan ta' is-salt qabżu mill-ajruplan u żgiċċaw lill-Forzi Armati ta' Malta tant li rnexxielhom jaħarbu mill-ajruport. Sissa l-pulizija għadha ma lokalizzax lil El Salah u lil Lazar bil-poplu għal jum ieħor għadu diżulluż dwar jekk is-sigurtà nazzjonali u x'qiegħda tiġi aktar medda jum wara ieħor. Dan apparti li sissa du laqqas ġie konfermat jekk dawn iż-żewġ Marokkini ħarbux minn pajjiżna jew jekk għadhom xi moħbijin x'imkien. Ix-Xandir Nazzjonali kien irrapporta li sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-pulizija żvelaw li dawn il-Marokkini kienu flimkien ma' grupp ta' 20 persuna li kienu qed jiġu deportati mit-Turkija lejn Marrakesh għalkemm il-pulizija ma qalux għal ma raġuni jekk vera kienu qed jiġu estraditi mit-Turkija. Domandi li Net News bat lil Turkish Airlines baqgħu mhux imwiġba. Dan il-każ li qed iħalli element ta' biża' fost il-familji Maltin u Għawċin kif issa ddiet kważi ġimgħa b'Robert Abela l-Ministru tal-Intern Byron Camilleri u l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà jibqgħu ma jikkummentawx.